Għaqli u tajjeb biex pajjiżi żgħar bħal Malta jkollhom aċċess sigur għall-mediċina, hekk qal iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għall-Mediċina l-Professur Anthony Serracino Inglott b'reazzjoni għall-ħidma tal-Prim Ministru Malti Robert Abela li qed jinbotta fil-fora Ewropea suq wieħed għall-mediċini fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru tajjeb ħafna qiegħed jieħu ħsieb u jagħti attenzjoni anke lej il-mediċini. Il-mediċini mhux Malta biss, imma anke f'kontest Ewropej biex nassiguraw li l-Ewropa u anke Malta jkollha mediċini ta' kwalità, ta' sikurtà u ta' effikaċja. Il-Prim Ministru Malti qed jappella x-xiri konġunt tal-mediċini u ittra tiegħu lill-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel ingħatat prominenza fuq il-medja barranija fosthom politiko. Ma dan l-istazzjon il-Professur Serracino Inglott spjega kif dak li qed imexxi l quddiem il-Prim Ministru Robert Abela huwa kruċjali anke fi żminijiet ta' wara Brexit. Qiegħed ukoll attent biex jara u dana inna naħsbu fuqu ħafna ippjanar illi ma jkunx hawn nuqqas ta' mediċini minħabba li issa minħabba l-Brexit għandna pajjiż ieħor li minnu konna nġibu 80% tal-mediċini li huwa issa meqjus bħala pajjiż terz. Il-Professur b'vuċi awtorevoli fil-qassam tal-mediċina għal ix-xiri konġunt ta' mediċini fost il-pajjiżi Ewropej iwassal biex stati membri ma jbatux mill-qawwiet tas-suq fejn kumpanija tal-farmaceutika titfa' f'suq kbir mediċina iżda mhux f'suq żgħir. Li naraw il-mezzi kif iċ-ċittadini Ewropej ikollhom aċċess għal dawn il-mediċini. U mhux aċċess biss għal dawn il-mediċini, imma aċċess b'mod ta' prezz ġust u li jkun fair għal kulħadd. Serracino Inglott tenna kif il-proposta tal-Prim Ministru Robert Abela intlaqat mod tajjeb anke minn awtoritajiet tal-mediċina Ewropej. Dan huwa pass għaqli, dan huwa pass ta' kuraġġ u pass illi l-informazzjoni li għandi jiena llum qed jiġi mill-qoħ tajjeb ħafna mill-pajjiżi Ewropej, mill-awtoritajiet Ewropej u qed jarawh suġġeriment għaqli ħafna. Intant Malta kienet fost l-ewwel li mbuttat xiri konġunt tal-vaċċin għal COVID-19 dan wassal li pajjiżi kbar u anke żgħar fl-Unjoni Ewropea waslulhom l-ewwel kunsinji tal-vaċċin fl-istess jiem.